L-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Gvern Laburista bil-fatt investa bil-qawwi fil-pensjonijiet billi sena wara sena żied dan il-pagament li jieħdu l-anzjani Maltin u Awċin. Iddikjara dan il-Ministru għall-Politika Soċjali Michael Falzon waqt dibattitu li kellu mal-kelliem nazzjonalista Ivan Bartolo fuq il-programm Insights fuq TVM ippreżentat mill-ġurnalist Glenn Falzon. Il-Ministru wera differenza ċara li hemm bejn il-Gvern attwali u gvernijiet preċedenti nazzjonalista. Aħna mhux biżidna l-pensjonijiet għal 9 darbiet wara xulxin, għax min kien fuq il-pensjoni minima nazzjonali, tajjeb, żdied 9 darbiet fuq xulxin f'25 sena, jiena il-kollega ma semmix darba, jien nistiednu, semmi li darba li jollejtu l-pensjoni, mhux żieda tal-għol il-ħajja, darba f'25 sena u għajt li b'kemm. Nil, zilġ, zero. Dwar l-inġustizzi li ħolqot l-amministrazzjoni ta' Gonzi PN meta qasmet il-pensjonanti ben dawk li twildu qabel l-1962 u wara, il-Ministru semma kif kien Gvern Laburista li kien kostret ineħħi l-anomalija għal dawk li twildu wara din is-sena. Hawn ta' garanzija għal futur li dawn il-pensjonanti li minn issa l-qudiem kull sena se jibqgħu jieħdu iż-żieda ola mill-kola. Minn barra hekk issa l-Gvern qed jindirizza wkoll l-anomalija li laqtet ħażin lil dawk li twildu qabel l-1962. Fuq ix-xandir il-Ministru Falzon ħabbar li l-proċess għal dan wasal l-aħħar fejn qed jiġi stmat li 23,000 pensjonant inkluż Romol se jkunu qed jibbenefikaw minn din il-miżura huma wkoll tkun saret ġustizzja magħhom. Fl-2006 ħolqu inġustizzja. Full stop. Tajjeb, full stop. Qasmuhom fit-tnejn. X'qed bdejna nagħmlu? Jien mhux se jiġi hawn ngħid isma' jien jew l-amministrazzjoni forsi infallibbli u taffiċ illi jagħmel ħadd ieħor se solvih mill-lum għall-għala, bdejna nsolvuha. Ninsnajdu dis-sinjura li semma Van, nassigurak li jekk inti waħda minn dawk li inti titolata se tirċevihom, sinjura. Qed jinħadmu wasalna biex inlestu, nassigurak li sa nofs is-sena kulħadd. Fil-programm derbiċċar in-nuqqas ta' kredibilità li l-Partit Nazzjonalista għandu meta jitkellem dwar il-pensjonijiet fejn saħansitra ħareġ ukoll in-nuqqas ta' viżjoni li għandu għas-settur. Il-preżentatur kellu jistaqsi għal darba darbtejn 3-4 x'inhuma l-proposti tal-Partit Nazzjonalista għall pensjonanti jekk dawn ikunu fil-Gvern iżda baqa' bla risposta. Kieku għadda jaqa' l-Gvern u jkun hemm il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern, x'jagħmel differenti milli qed jagħmel bħalissa biex jassigura s-sostenibilità tal-pensjonijiet? Jiena naħseb qabel xejn fejn jidħlu l-anzjani ħalli nitkellem b'mod ġenerali. X'iktar biex nassiguraw is-sostenibilità. PN fil-Gvern x'jagħmel differenti jagħmel il-Labor. Semmejtlek waħda minnhom hija din ta' burokrazija. Hawnhekk kompli toħroġ fid-der id-differenza ċara bejn gvern kredibbli u li dak li wieħed iwettqu u partit fl-oppożizzjoni li l-anzjani urihom li ma jistgħux jafdawh. Il-Ministru Falzon temm id-dibattitu b'messaġġ ta' serħan il-moħħ. L-anzjani ngħidilhom kif ħadu 9 żidiet wara xulxin u kien hemm minħa 7 żidiet wara xulxin kien hemm 9, sakemm ħajbqa' Gvern Laburista dak garantit. Dak huwa garantit.